Il-President ta' Malta George Vella tlieta filgħaxija inawgura uffiċjalment il-maħżen il-ġdid tal-Kumitat Festi Esterni San George Martri ta' Ħalqormi. Maħżen li nfetaħ fis-sena li fiha dan l-istess kumitat qed ifakkar l-anniversarju tal-100 sena mit-twaqqif tiegħu. L-inawgurazzjoni tal-maħżen kienet parti minn serata organizzata fi Triq San Pietru f'Ħalqormi bis-sem ta' bandisti li ġejjin miż-żewġ banet Ġorġjani, l-għaqda mużikali San George Martri u l-għaqda soċjo-mużikali Anici. Il-programm inkluda numru ta' innijiet u xogħlijiet mużikali, kif ukoll feature li kien mixja fl-istorja ta' dawn il-100 sena, kif żviluppat il-festa ta' San George f'Ħalqormi, kif żviluppa u kiber l-armar, il-kontribut lejn il-Knisja Arċimatriċi, kif ukoll is-sem tal-istess kumitat tal-festa bl-organizzazzjoni ta' attivitajiet varji, ħafna minnhom fuq livell nazzjonali. Matul din is-serata saru numru ta' preżentazzjonijiet fosthom mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli u mid-Deputat Ryan Kallus. Il-maħżen il-ġdid tal-Kumitat Festi Esterni San George Martri jinsab f'binja antika li ġiet restawrata u modernizzata għal ħtiġijiet tal-lum u fiha se tospita wkoll uffiċċju amministrattiv ġdid għall-istess kumitat. L-attivitajiet marbuta ma' dan iċ-ċentinarju tal-Kumitat Festi Esterni San George Martri se jissuktaw matul is-sena u jilħqu l-qofol tagħhom fil-festa li ssir f'Ġunju.